Fi Brussell, il-Ministru għat-Trasport Borg ippreżenta l-istudji li ġew ikkummissjonati lill-Gvern Malti fejn jidħol it-trasport tal-massa lill-Kummissarju Ewropew għat-Trasport Adina Vălean. Fil-laqgħat il-Ministru Borg spjega li l-Gvern qabad esperti fis-suġġett qerib biex jistudjaw liema huwa l-aħjar mezz ta' trasport tal-massa għal Malta u dawn l-istess esperti għażlu il-Metro. Fil-laqgħat fi Brussell, il-Ministru spjega li bħalissa f'Malta diha diskussjoni nazzjonali dwar is-suġġett li se sservi ta' bażi b'saħħitha biex fuqha il-Gvern jieħu deċiżjoni dwar it-triq il quddiem. Diskutejna l-ewwel nett ir-rapport li kkummissjonajna bħala Gvern għas-sistema ta' trasport tal-massa il-Metro imma wkoll diversi sfidi oħrajn illi għandna mhux biex bħala pajjiż bħala Malta imma anke bħala Unjoni Ewropea u kif allura qed naħdmu biex it-trasport li huwa wieħed mill-iktar emitters ukoll illi allura jrid jindirizza l-isfida ta' tibdil fil-klima ser naslu għal dawk l-objettivi mingħajr ovvjament ma joħloq distorsjoni fuq il-kumplament tal-attività ekonomika u soċjali. Il-Kummissarju Ewropew għat-Trasport spjegat li l-Kummissjoni Ewropea tilqa' b'sodisfazzjon dan l-istudju għaliex fi kliema jidher biċ-ċar li l-Gvern Malti qed iħares lejn il-possibbiltajiet kollha biex jagħmel lis-settur aktar sostenibbli. Il-Kummissarju Ewropew iddiskutiet ukoll ma' delegazzjoni Maltija x-xogħol li qed isir mill-awtoritajiet biex jiġi inċentivat l-użu ta' vetturi elettriċi u trasport alternattiv fosthom bil-baħar. Matul dawn il-laqgħat ġie diskuss ukoll ix-xogħol infrastrutturali li qed isir f'Malta u s-setturi ta' trasport bil-baħar u bl-ajru.